ta' lejt tal-imwiet, All Hallows, li forsi magħrufa aktar hemm barra bħala l-Halloween, aħna dwar tifsira propja tagħha. U dan il-proġett ħanna għalih maqut ma dak li jgħidulu is-Symbol Literacy Project li fi ftit kliem sanajt b'mod bażiku ħafna is-Symbol Literacy jgħin l-itfal jinterpretaw u jisiltu tifsira minn simboli madwarhom. Per eżempju fil-ħajja tagħna kuljum jekk naraw il-sinjali ta' traffiku hemm id-dawl partikolari għandu tifsira partikolari. Jekk qed insuqu u naraw strixxi bojja tusuqet fl-art huwa sinjal messaġġ li titoqgħod toqgħod alert biex hemm min irid jaqsam. Ġifieri huma simboli li naraw fil-ħajja ta' kuljum li it-tfal ngħiduhom minnhom jisiltu messaġġ. U dan il-messaġġ f'rabta mal-festa ta' Għid l-Imwiet, Symbol Literacy Project jisħaq ukoll li it-tfal mhux biss jiżviluppaw l-abilità imma wkoll japprezzaw aspetti fil-kultura tagħna Maltija. Mela dik hija Symbol Literacy. Dan il-proġett qed jittieħed fuq ċiklu ta' 4 snin u kull sena niċċelebraw aspett differenti. Hekk se nħalli f'idejn anki l-allima tad-drama u l-PE għaliex hija li ħadet dan l-impenn u se nispjegalkom bażikament sena b'sena għamilna diġà 3 snin minn 4 l-aspetti kollha ta' kif niċċelebraw l-Għid tal-Imwiet fl-iskola tagħna. Jekk jibqa' ħin nispjegaw ukoll b'mod konċiż kif niċċelebraw anke l-festa ta' San Nikola bi preparazzjoni għal-miliet, li huwa proprja personaġġ li jissimbolizza missier il-miliet. Mela, kif qed tajt is-serelejn l-idea tal-Għid tal-Imwiet All Hallows magħrufa iktar bħala Halloween ma' tfal u xogħol jibqgħu jindirizzaw Halloween. Kienet li nagħmluha fuq 4 snin biex it-tfal jiġu familjari iktar mal-mewt. Hija xi ħaġa l-mewt għalina baqgħet bħala tabù u naħarbuha, ġifieri dispjaċini ngħid il-kbar iktar miż-żgħar. Sibna naqra reżistenza anke mill-għalliema stess, ġifieri kien hemm ġie qal li fuq il-mewt titkellem. Ma l-mewt hija parti mill-ħajja u biex tapprezza l-ħajja trid tgħaddi mill-mewt. Il-mewt mhux effett għaddejja minnha fiżika li mmutu dominus tipo imma jekk timraq inti qed tħoss element ta' mewt. Jekk inti jinnaf tlifti xi ħadd eżistijak hija mewt. Jekk itlek kelb jew qattus hija mewt. Jekk inti jinnaf tlift xi ħaġa għandek dik il-loss hija wkoll qed nesperjenzaw il-mewt. Mela l-għanijiet li għamilna dawn l-4 snin kienet li nirriflettu dwar il-mewt bħala parti mill-ħajja, li niċċelebraw ukoll il-ħajja u l-memorji ta' qrabatna. B'mod anke kif jaraw minn għajnejn it-tfal. Xi kultant it-tfal jaraw il-mewt aħna minn għalina li hija xi ħaġa li se jkun hemm ħafna biki walla jaf xiex, fil-verità they can handle these things sometimes much better even than we do. L-ewwel sena li bdejna dan iċ-ċiklu fl-ewwel sena. Bdejna nitkellmu ħafna fuq li fil-ħajja kollox għandu ċiklu. Għandek iċ-ċiklu tal-istaġuni wieħed jibda ir-rebbija, s-sajf, il-ħarifa, x-xitwa, wara xitwa tibda ir-rebbija, jiġi is-sajf, grazzi Alla, nixtiequ dak istaġuni konna qritwa li magħmlu il-fatt li għandek ċiklu ta' ġimgħa, għandek ċiklu ta' ġurnata, u t-tfal jibdew jisemmu li kollox huwa ċiklu. ċiklu wkoll li t-tfal ibatu fih ukoll anke meta niġu fuq il-mezz min jgħallem il-mezz fil-primary. Għandek il-lejl u il-nar, għandek il-qamar, għandek ix-xemx, huwa ċiklu kontinwament għandna ċiklu f'ħajjitna. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar għandna ċiklu tagħna.
li aħna ma nitwildu sa nikbru, sa nitfarfru, suppost nsiru maturi u nikbru bħala ġilu nisa, sa kemm fl-aħħar nagħmlu naqbdu triq tan-niżla u nerġgħu lura fejn. U dik hija mistoqsija li kulħadd isaqsi x'isir mir-ruħ kif x'fatta. Kien hekk illi fl-ewwel sena għamilna ħafna kaxxa tal-memorja, għamilna memory boxes. Mela it-tfal ġew mistiedna biex jagħmlu kaxxa u jippreparaw kaxxa, iżejnuha bli ma mod iridu u fiha jagħmlu xi memorja ta' xi ħadd tażiż li jkun ħalla ikun jafu jkun miet. Konna sibt tfal li għadu li kiena ħadd ma mietli. Nista' nagħmel tal-pett, iskan tal-pezz x'effett jagħmlu fuq il-ħajja tat-tfal. Aħna ħallejnija fuq bħala bnedmin, bħala nies biex anke ma neħbux l-idea tar-ruħ. Però di ħarġet ħafna fiha. Ġabu oġġett li kien jew tewla minn nannu jew whatever. Setat kienet santa, setat kienet brazzoletta, għax ta' tewla minn nanna, it-sija, oħta, whatever. Kien hemm min anke wkoll għandu memorji tal-mama tiegħu li tajt li pereżempju kellhom baby u kellhom miscarriage. U to help them believe, all right, għex il-proċess kollu. Għat-tfal kienet healing ukoll. Ġifieri il-memory box ġabu l-affarijiet fiha u mbagħad ġew mistiedna jitkellmu fuq għalfejn ġabu dak l-oġġett. X'jiftakru ġi qisu tipo ta' circle time, all right? Bil-qiegħda, ta' waqt lesin ta' drama, joqogħdu b'mod każwali ħafna, ntfajna mal-art, u kulħadd jitkellem fuq il-memory box tiegħu. Dik kien mument fejn it-tfal ovvjament kien hemm il-reka, kien hemm il-ħadda xejn mhux xejn, però kulħadd ta' l-input tiegħu. Ġifi ma kenniex ħadd ma rridx nagħmilha. Kien hemm inġijar għax jiena ma naf il-ħadd li mietu, imma kienu l-one-offs. Kienu u minn hemm u minn hawn, inti żgur li hemm xi ġirien li taf li mietu, żgur li kien hemm naf xi ħadd ikollhom mdawrin bin-nies mela mdawrin bil-mewt, bħalma aħna mdawrin mill-ħajja. Waqt mbagħad wara li għamilna dan it-tipu ta' circle time li qsamna flimkien, dakinhar ta' lejt tal-imwiet għamilna qudiesa u fiha it-tfal waqt il-qudiesa offrew il-memory box tagħhom. Allura lihom kienet illi il-memori qed joffruhom anke jekk iridu jagħmlu talba, qed joffruhom dak il-ħin u ġew in contact anke b'mod spiritwali mal-xi ħadd tagħhom li kien qarib tagħhom kien għall-qalbhom u mal-liena kien hemm ħafna kaxxi kif qed taraw il għaliex kulħadd tagħmilha. Ġifieri di aħna minnija dan il-proġett ħadni fuq year 3, 4, 5 u 6. Għaliex il-1s u 2 żgħadna li kienu ftit naqra żgħar biex jifhmu l-kunċett daqshekk tal-mewt. Mhux għax ma jifhmuhx tax, jiena xorta għandi dik tiegħi illi l-mewt xorta hija anke parti minn ħajjithom, imma bdejna 3, 4, 5 u 6. It-tieni sena mbagħad ħadna l-all hellows minn aspett ieħor, ħadna lajt tal-imwiet minn aspett ieħor. U ħadni fuq l-element tas-siġra tal-ħajja. Is-siġra tal-ħajja l-istess. F'kull reliġjon se jkun hemm l-element tas-siġra tal-ħajja. F'kull reliġjon. Jekk tfittex u ssib ħassib għaliex l-istess ħaġa hija xi ħaġa li hija komuni madwar id-dinja kollha. Spjegajna lit-tfal illi kollox huwa ċiklu, li miż-żerrija tikber is-siġra għandha l-frott ta' żerrija u terġa' tikber siġra oħra. Għandha ż-żerrija mhix vera mietet fil-verità. Ġibtilhom ukoll eżempju ta' pereżempju frott niexef. Il-frott niexef once li inti miet eħem, u kemm għalli eħem ma dik issa m'għandix żerrija biex terġa' tkompli. Ma tfal waslu għalija weħeda li dik minn li enerġija, jekk nikolla jien qed inkompli nekxien. Mela il-ħajja tibbaddejja anke jekk fiha hemm il-mewt ukoll. U dan iċ-ċiklu tfal femmu ħafna. Skont l-Eġizzjani bejn nduru mbagħad reliġjon,
Skont l-Eġizzjani, pereżempju, is-siġra tal-akaċja l-naħa tal-ilaw, tissimbolizza fiha hemm il-mewt u hemm il-ħajja fl-istess irtu. Għandek ħafna simboliżmu ta' biex nerġa' anke naqduh mas-symbol literacy li konna qed nagħmlu l-tfal jekk jaraw xi ħaġa jaf li hemm simbolu warajha, jaf li hemm għarfien warajha. Is-siġra l-oħra li hija sycamore tree, is-siġra tal-ġummajs, skont l-Eġizzjani din is-siġra taqgħod id-dinja tal-ħajjin mad-dinja tal-mejtin. Mela l-istess għandek a continuation. Għandek dik ċertu ruti. Skont il-Buddiżmu għandek is-siġra bom. L-istess ħaġa li taħta qed issir meditation biex taħta jsir enlightenment, isir is-siġra tat-tidwil jekk ħanajduha bil-Malti li inti tiddawwar li fil-verità dak li tagħmel f'din il-ħajja b'xi mod ħajkollok ħajja oħra wara li hija aħjar. Skont il-mitoloġija Ċiniża, pereżempju, għandhom tinqixha l-istess li hija Tree of Life, is-siġra tal-ħajja, fejn naraw dragun imdawwar mas-siġra u hemm il-Phoenix. Skont it-Tawisti jgħidu li din is-siġra tagħmel frotta, tagħmel il-ħawħa kull 3000 sena u min jikolla ikollu l-immortalità. Ma nimmaġinanix ngħix għaddejjem imma dejjem għandek is-sens ta' mitoloġija, l-istorja għaddejja u tal-im jibqa' għaddej minn ġenerazzjoni għall-oħra. Skont l-Islam din ukoll hemm is-siġra tal-immortalità. Il-lut imsemmija wkoll fil-Ġenesi li għandek is-siġra tal-elf u għall-insara is-siġra tal-ħajja tirrappreżenta l-istat uman ovvjament mingħajr ħieles midnu. Is-siġra tal-ħajja, sinifikat tagħha li hija wkoll tkompli wara l-mewt. U din narawha ħafna, aħna u Malta speċjalment. F'postijiet storiċi, ħanħodhom malaj saħar saflini. Fejn naraw ukoll illi ma saqaf taħar saflini, hemm impinġi is-siġra tal-ħajja, bl-aħna dik l-okra impinġija. U nnutaw li s-siġra tal-ħajja, kważi f'kull siġra tal-ħajja li hemm impinġija, dejjem għandek l-element ċirku għaddej, dejjem l-element ta' kontinwazzjoni għaddejja. L-istess ħaġa għandna ritratti ieħor ta' ħarsaflin. Waqt l-istess lezzjonijiet, ma raf tal-itfal li anke waqt fl-arti, ħafna artisti ukoll indew bil-topic tal-ħajja, is-siġra tal-mewt, il-mewt innifisha u daħluha fl-arti tagħhom. Narawha f'waħda mix-xogħlijiet ta' Gustav Klimtas, Tree of Life insemmija, li għandek il-kunċett li il-kontinwazzjoni qiegħda fl-spirals li hemm impinġijin li waħda tmexxi l-oħra minn waħda timxi toħroġ oħra, għandek il-kontinwazzjoni għaddejja kontinwa tal-ħajja. Fija wkoll għandek illi f'dik l-ispiral li hemm qed taqgħod kollox fiha, kull aspett tal-ħajja. Dan naraw ukoll anke fl-arti ta' Van Gogh. Għandek l-istess impinġijin nerġgħu s-siġar, għandek dak il-blu sabiħ illi jirrappreżenta lil Ġesu li jingħaqad fil-preżenza ta' Alla. Ukoll esponejhom ukoll għall-mużika waqt il-lezzjonijiet dejjem l-element ta' s-siġra tal-ħajja ta' Mussorgsky u ta' Shostakovich illi hemm mużika fejn tirrappreżenta il-mużika qed tirrappreżenta lill-mewt. Fejn il-mewt toħroġ u issib lil xi ħadd barra, għandek dak l-element ukoll tal-ħajja u l-mewt anke fil-mużika. Xi xogħol ieħor. Waqt li konna qed nagħmlu mbagħad il-mużika, l-itfal tajnihom karta bajda u kellhom iġibu l-kuluri, mhux labsijiet u gomhom u rigli, kuluri biss.
Waqt li għaddejja l-mużika mbagħad, it-tfal ġew imħeġġin biex ipinġu dak kollu li jiġihom f'moħħhom. U t-tfal ma jibżawx jesprimu x'ikun qed iħossu, kien hemm minħam lezzjonijiet li jkunu ħadna. Kien hemm anke minpinġa parti mill-esperjenza tiegħu. Biex nibqgħu wkoll f'dan l-element tas-siġra tal-ħajja, it-tfal ingħataw din is-spajlin fuqha kellhom iwaħħlu ritratt ta' xi ħadd eżiż tagħhom li kien ħallina biex imbagħad flimkien wara li ġabuha qasmu l-esperjenza tagħhom kif qed taraw u waħħalniha ma' siġra li konna pinġejna aħna qabel. Il-prodott finali, it-tfal kollha tkellmu, dik kienet it-tieni sena ġifieri drawwa u għamilna s-siġra tal-ħajja tagħna l-iskola. Lan aħħari kien l-idea warajja kien li Ġesu sa jieħu anke l-memorji tal-eżistana biex jibqgħu ħajjin anke f'qalbna waqt li aħna għadna ħajjin biex anke jispirawna, jgħinuna ma nħossunix waħedna. Fit-tielet sena għamilna riti differenti ta' tfil. It-tfal ġew esposti għal kuluri differenti li ġew marfin, kuluri differenti li n-nies jilbsu bħala sens tal-luttu meta jmutilhom xi ħadd. Ovvjament in-naħa tal-ilgħu, in-naħa tal-iskur, in-naħa tagħna. Fejn aħna jekk imutilna xi ħadd, nilbsu l-iswed u l-blu-skur, iktar ma mmorru n-naħa tal-Asja, iktar jilbsu ċar. L-Eġizzjani kienu jilbsu l-isfar biex juru li huma qegħdin luttu għal xi ħadd. Tinsewx illi għalihom l-Eġizzjani l-isfar ifisser ukoll l-Alla. Issa, tħanna wkoll fil-proċess ta' mumifikazzjoni ma' tfal, pass xieġri waqt il-mumifikazzjoni kien hemm interess kbir ħafna, sibna tfal li kienu jafu ħafna fuq il-mumifikazzjoni u tħanna fid-dettall tal-ma organi u mhux organi u min jibqa' u min ma jibqax. U fl-aħħar, mill-aħħar, morna il-katakombi ta' Malta xi hemmhekk hemm kienu jidfnu qabel ma kien hawn l-insara, kienu jidfnu appuntu fil-katakombi. Li hawn naqra katakombi mhux ħażin, apart il-5 l-kbar u ħafna żgħar. Li sfortunatament aħna bħala Malti ma nafu xejn fuqhom. Jew ftit li xejn ħanajtek. U llum fejn nidfnu, ovvjament iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Jien li xtaqt li konna nagħmlu outing u mmorru ċ-ċimiterju ma kelli naqra minħabba naqra rasu mhux ħażin. Però fil-verità meta tfal tibda tkellimhom fuq is-simbolizmu li hemm jinteressaw ruhom ħafna. It-tfal urejnihom illi pereżempju is-salib eżatt malli tidħol iċ-ċimiterju hija forma ta' ġuf. Imdawwar b'12 il-ħnejja li jirrepreżentaw it-12 il-apostlu fin-nofs għandek is-salib li ovvjament jirrepreżenta lil Ġesu. Ukoll x'ngħidu l-għadija? Bl-ilma, sabasra, li tirrepreżenta l-mamudija. Mill-mamudija, dak qiegħed eżatt malli tidħol. U mbagħad hemm it-taraġġ, hemm taraġġ propjament hemm 135 tarġa m'hemmx kull ġaman li jirrepreżenta li aħna fil-ħajja ma jiġinix kollu murtażar. Il-ħajja hija jibsa, inti żomma kull ġaman mod titla' f'taraġġ, taraġġ minn kull ġaman huwa ħafna iktar, titla' taraġġ b'ħafna iktar kawtel. Sakemm fl-aħħar titla' għall-Knisja tal-Madonna tal-Addolorata. Ovvjament ħanna anka f'simbolizmu ieħor anka statwi li hemm, fl-istejjel li hemm marbutin li xejn ma jsir ta' xejn, kollox ikollu dak l-iskop wara is-simbolizmu. Hemm anka din l-istorja ta' dak it-tifel niftakar għal mamada li tien li waqgħet bricks fuq rasu u
kellu dak l-inċident u kull tħanna fil-mitoloġija Griega għaliex hemm iċ-ċipress iċ-ċimiterju. Jgħidu li skont storja Griega illi da ċipressu kellu ħabib tiegħu ħafna lil Apollo taħ ċerva u biżbal da għatilha waqt li kien qed jikkaċċja. Tant beka u dejjaq lill-allat biex jaqulu ħalqu u joqgħod kwiet, inbidel fuq xewqa tiegħu siġra ta' ċipress. Il-ħajja ma tistax tkun hekk għax aħna għandna telfa. U aħna kemm aħna close ma dak li jkun ma dik ix-xi ħaġa ixini, ħajja tibqa' tkompli. U di tfal ħaduha ħafna li inti l-ħajja anke jekk tgħaddi minn esperjenza ta' telfa kbira ma tistax tieqa' fejn il-ħajja titkompli. Fl-aħħar mill-aħħar qassamnilhom imbagħad din il-bookmark u tfal kellhom stedina, minnilhom stedina kull wieħed fl-aħħar tal-lezzjoni fejn ġew mistiedna biex fuq dik il-bookmark jiktbu xi memorji sbieħ tal-eżis tagħhom li jkunu ħallew din id-dinja jew xi ħbieb jaraw huma. Biex fl-aħħar mill-aħħar jiġu u nagħmlu il-ċelebrazzjoni mal-Agape Table. L-Agape Table spjegajlilhom it-tfal illi f'ċerimonji ta' tfil madwar l-Agape Table bħalma jindika l-isem Agape hija festa. Hija festa ta' mħabba. Normalment l-Agape ma ssirx kif għamlu aħna fis-sala tal-iskola. L-Agape ssir tinstab fil-katakombi. Imma aħna l-katakombi sajna nġibuhom naqra l-moment l-iskola. It-tfal għamluha, daħlu fija ħafna peress li kienet it-telet sena allura kienu draw. L-allima ġew mistidna wkoll biex għal-waqt dan is-circle time li qasmu magħna flimkien. Innutaw li anke fin-nofs kien hemm l-Agape Table tagħna kien hemm il-frott, kien hemm anke fjuri, dawk kienu offerti li kienu jingħataw lil-mejtin u l-Agape kienet issir pereżempju fl-ewwel anniversarju fejn familjari kienu jingħaqdu mal-Agape Table biex jiċċelebraw il-mejjiet. Nerġgħu jfakruh. Xi ħaġa li anke aħna nagħmluha f'anniversarju tiftakru l-pa kemm kien and so on and so forth. Fl-aħħar mill-aħħar ovvjament spiċċenja bil-quddiesa it-tfal is-santi tagħhom ovvjament l-Agape Table għala transfer għal ġo Knisja saret quddiesa ħadu sem it-tfal kollha ovvjament Sister Elaine tiddereġi l-orkestra żgħira tagħhom. U waqt l-offerti ittellaw l-offerti tas-santa li kienu preparaw huma. Dawn kienu l-offerti kollha tqiegħdu wkoll fuq l-Agape Table. Fl-aħħar mill-aħħar it-tfal għamilnilhom ħarġa u morna sal-katakombi. Bdejna b'San Katald, it-tfal ma bellawx il-katakombi, anzi urew interess kbir, ġifieri ħadnew il-katakombi mill-year 3 sal-year 6. Tfal tal-year 3 daw urew interess kbir fuq wiċċhom tidher li kemm kienu qegħdin assorbiti hemmhekk qegħdin fil-katakombi ta' San Katald. Ma katakombi żgħar ħafna, però huma sbieħ ħafna u awtentiċi ħafna. U hemmhekk ukoll rajna is-simbolizmu anke li hemm ma dħalx fid-dettall għax Father Ruben kien jaqta' rasi barra, ħafna simbolizmu, ġifieri symbol literacy tant hemm xi tajt u tant ħadu pjaċir dik hija l-Agape Table. Ħadniehom ukoll tqassamnija ġifieri biex ma jkunx hemm anke traffic ta' tfal f'post wieħed. Dik kien hemm il-kripta biswit il-Knisja ta' San Pawl. Ir-raba sena s-sanamlu, ir-raba sena hija din is-sena, sanamluha ħaniċċelebraw il-ħajja tal-qaddisin. Biħsibna nsiru nafu xi tfisser il-kelma qaddis għax ngħiduha u ma tantx nafu xi tfisser, insiru nafu xi ftit il-ħajja ta' xi qaddisin u f'moħħna kellna pereżempju qaddisin, normalment tajt qaddis ġorġa tal-antik, imma pereżempju Santa Clara hija l-qaddisa patruna tal-television. Sant Isodoru tal-internet. Allura hekk it-tfal jistgħu jassoċjaw ruħhom ukoll. Insiru mitla tal-qaddissin protetturi ta' isimna u li tagħmlu waqt li nilagħbu. Aħna beħsiebna flimkien mal-għalliema ta' kull klassi qegħdin 13 klassi, kull klassi ma nafx hekk għandkom xi idea l-stations tal-Sports Day. Issa għandna kull station ġejja fil-klassi. Kull teacher ħadu qaddis partikolari ħati prepara l-ħajja tal-qaddis u xi logħob
Mbagħad it-tfal ħajkollhom kwarta f'kull klassi ambjena u jimxu. U bekk ikunu talmu fuq 13 il-klassi. 13 il-qaddis, sorry. Dik bil-mod kif aħna għamilna tal-għajt tal-imwiet, għamilna wkoll fuq San Nikola, għamilna tiġa sentej fuqha, it-tieni darba San Nikola ġi mal-ħabiba tiegħu Santa Luċija. It-tfal jistennew bil-ħerqa kull sena issa donnu hekk Sandra. Biex ukoll il-parents għamilna konna faxxik li kull sena li nagħmlu din l-attività tal-għid tal-imwiet, nagħmlu faxxik ġifieri il-ġenituri jafu x'ikun għaddej l-iskola. U jkun hemm ukoll logħob, ikun hemm ukoll crafts tipo da. Illi jista' jagħmluhom id-darba ġenituri tagħhom. Kull waħda għaw anke tradizzjonijiet Maltin li anke tħallna fihom ovvjament waqt il-lessons li għandhom x'jaqsmu mal-għid tal-imwiet. Il-bija naħseb sa wara li l-estudi l-4 snin nerġgħu nibdew mill-bidu. Ħalli t-tfal tal-year 3 jkunu laħqu telqu għax għaddew year 6 and then we start again from year 3. And it's a cycle.